Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfirna dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf is-sagrament tal-Ewkaristija fl-aħħar ċena. Mulej Ġesu għatina l-grazzja nitolbuk li fil-familji tagħna, fil-parroċċi tagħna, fl-qdiet u l-movimenti tagħna. Niskopru mill-ġdid il-qawwa u s-sbuħija taċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa. Dik ta' kuljum iżda b'mod partikolari iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddies tal-Ħadd. Birek Mulej Ġesu il-parroċċi tagħna kollha b'tiġdid spiritwali fiċ-ċelebrazzjoni u biċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa tan-Nar ta' Ħadd. Ejja Spiritu tal-Alla veruħa, ejja Spiritu tal-Alla veruħa, ejja Spiritu tal-Alla veruħa, ejja Spiritu tal-Alla veruħa, veruħa. Missirna li inti fis-smawit jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jqbal dejjem ta' dejjem.